dawk li qalu li musta jkollna sajf u allura ma għadux attenti xi jieklu u żidu naqra fil-kilos, mhux ħażin. Illum huwa tnejn. Inti għat li invażawk ħafna nies li jċemplu lek għal pariri u x'jistgħu jagħmlu biex isolvu id-diffikultà li għandhom. F'kelma waħda, min iċempellek għal xi tip ta' għajnuna jew inkella dawn li tisegwuna illum ħajċempel din Matteo jien se naqbad nagħmel jien għandi 10 kilo żejda. X'perri ta' tihom? La bdejna bit-sokkor. U anka kien hawn profs fakkarni kun jomu kemm ninsa. Profs Borċ. Profs Borċ anka il-fit li tkellimna. Dakax ma duħux sokkor talek. Wara jistajku. Wara anka slot tiegħu qalli kemm jiltaqa' ma' diffikultajiet biex dak li jkun jifhem illi mhuwiex ix-xaħam fl-ikel li jikkawża l-problema. Tajjeb, imma wieħed mill-akbar kawżiet ta' problemi huwa t-sokkor fl-ikel, ix-sugars. Okay? Għaliex qed ngħidu hekk? Għax anka ġisimna mill-preistorja, tajjeb minn żmien beda jeżisti l-bniedem, ħabboġuha hekk, aħna konna mdorrijin, tikkaċċja u taqbad ċerva, tikkaċċja u taqbad asfur u tieklu, issa asfur fih il-laħam u x-xaħam. Mela fih il-proteini u x-xaħmijiet. Però t-sokkor, illi speċjalment inżidu mat-te mal-kafe, jew dat sokkor ta' fuq id-donuts, rajna ħafna minnhom fir-ritratt, dik hija tanti xi ħaġa riċenti illi ġisimna għadu ma jafx eżatt x'jagħmel bih. Allura anka bħala effett huwa devastanti fuq il-ġisem, inkluż anka li jżid ħafna x-xaħam. Mela l-ewwel pass, Karl, issa illi s-sajf qiegħed hawn, daqshekk kedna għadu ġej qiegħed hawn issa. Inti klirja il-cupboards tal-kċina. Jekk għandek din nut li noqogħdu ngħidu ara mhux se nieħdu sokkor, mhux se nieħdu ħellum, mhux se noħu cereals, mhux se noħu hekk, jekk jien għandi l-cupboards mimlijin. Jekk qiegħed hemm tajjeb Karl li inti diġà xtrajtu u qiegħed merfuħ xi darba jew oħra diment li ma jaqtax. Ħataqa għax jekk inti taraħ ta' spiss keħadhom tgħidlu leh waħda. Number 2, x'garanzija għandek illi id-darba li jmiss li inti forsi tkun daqsxejn imdejqa jew anzjuża ma tmurx għalih u tiżvoga. Imma jekk neħħejtu minn qabel, m'għandekx. Jekk neħħejtu meta inti kont kalma, dak huwa tajjeb. Issa, imbagħad il-pass li jmiss ikun illi dak kemm jista' jkun ma jiġix jidħol. Imma jekk jiena ħanieħu xi ħaġa ta' zokkor, noħodha meta qiegħed barra. Meta jiena pereżempju ħriġ dik id-darba fil-ġimgħa l-ħadd, dak darba fil-ġimgħa sitt filgħaxija, u għażilt li nieħu deżerta wara l-ikel. Imma għażilt jien. Mhux illi għax mentalment ma kontx qiegħed stabbli mort niġri fil-kabord biex mela jgħaddili malajr niżvoga fil-ħelu. Għax bil-Malti għamilt għażla sana jgħidula, ġifieri għażla meta mentalment kont qiegħed naf x'jiena nagħmel. Meta għandek li kell id-dar, ma tax kif ħajsibek, kif tkellimna ka fuq il-feature. Dak kif fuq il-mewt, li baż veġi għax kif isibek naqblu. Inti ma tax kif ħajsibek ukoll id-darba li jmiss li ħad tkun anzjuż, imdejjaq, frustrat, mela ma jkunx aħjar illi flok ma inti toqgħod tħossok guilty wara. Kif xbajt tagħmel? Ħafna drabi tiżvoga, dak il-kelma. U bad wara xi ġrilek, Karl. Dik li ftit sekondi żvogajt qed tħossok aller wieħed. Dispjaċik għax għamiltek, pereżempju. Eżatt, mela l-ewwel tħossok li kif vendikajt ruħek mela orrajt. Il-kelma. Wara ftit il-guilt tgħid tara naqra x'erġajt għamilt. U s-sajma lemma jmalaw għax ħafna nies anke tsokkor u ġieħ tas-sonku. Baqali fuq l-istonku, jew għajma weġġani, jew ara l-gass. U terġa' ir-rutina tas-soltu. Jekk mhux id-dar, ara kemm diġà għamilna pass il-qudiem. U dan mhux ikel biss. Hemm anke x-xorb. Issa pereżempju nibdew bil-luminajjet. Jew minn daw għax irrid xi ħaġa biex inħallat mal-ilma kiesaħ. Tajjeb, biex kulħadd jifhimni. Kemm huwa periklu dawk il-kaloriji, Karl, li aħna maħniex narawhom. Donut tajta di donut mifquha zokkor. Li hum ħallat fi drinks, cocktails, mhux qed taraħ. U kemmu tiela. Kullu minata jekk minn sejjer żbal hemm xi 7 kuċċarini zokkor, li mhijiex. Il-varja mill-luminata l-oħra. Sweeteners jagħmlu ħżiena, jagħmlu effett ħażin. Ma sabu l-ebda ġejt illi aħna naqilbu għall-sweeteners. Jiġifieri xorta jekk inti ta' min li tikkontrolla kemm tieħu zokkor artifiċjali, hekk ukoll importanti ħafna tikkontrolla l-sweeteners, mhux xi ħaġa li huwa free for all. All right? Hemm sorsi li ma kemm aħjar minn oħrajn, bħal eżempju stevia. Normalment ikun aħjar minn tip ta' zokkor ieħor. Imma still, Karl, bħala zukkarina jew bħala sweetener,
mhijiex ħa tagħmel il-ġid. Allura ta' min li nsibu replacement tagħha. X'inhu fost l-aħjar replacement ta' sweeteners? Dal-imbierek frott. Kważi kważi nuża l-kelma imqazzin bieħa Malta aħna. Illi għandek dulliħa. Ma jmiss frotta ta' bħalqu. Min ma joġbux. Jgħidu għak kif inhi. Ġifieri da mhux bil-fors li inti regola se tieħu l-frott. Imma għalfejn għandi mural donut meta nista' nieħu dulliha. U għalxejn noqogħdu ngħidu għax il-frott min jaf kemm iħaxxen. Inti anka bħala frott, number one, mhux ħajħallik li tinfaqa bih. Għax u tant fih ilma Karl, u tant fih dak li jgħidulu fibra, illi jimlik. Laqqas ħajħallik li tibqa' inti tkaxkar ammonti abbundanti imma donuts. Kultant waħda wara l-oħra qastinduna kemm hu nieżel. Fodri inti tajt aħjar sakemm tibda tikkontrolla tiżvoga fil-frott milli tiżvoga f'xi pakkett gallettini li tniżlu kollu. Allura jekk id-dar inti anka għandek il-frott, anke jekk inti bħalissa għadek b'dak il-vizzju, għax jgħin nidu x'inhu, jgħin sejħulu li ju. Huwa vizzju li jiena bidwa jaqq nisvoga fl-ikel Karl. U dak il-vizzju biex naqtaw, irrid nibdlu f'xi ħaġa oħra. Jiena ġieli semmejt l-eżempju tiegħek, l-eżempju miegħek sorry tad-diska. Jekk jien għandi CD jew vinyl kif forsi jiftakruhom minnu aktar ta' età minni pereżempju, illi inti dik tibqa' ddoqq l-istess diska. Jien naf idoqlok l-Elvis Presley. Jekk inti qbad ċavetta u braxta dik id-diska, forsi Elvis Presley beda jkanta l-ewwel minuta, u bad inserta fej braxtlu inti. Wara l-ewwel minuta għax braxt id-diska. Biddilt ir-rutina. Ir-rutina. Aħna kidu nagħmlu l-moħna. Jekk jiena għandi vizzju, ngħid jiena u faqqa timbru. Jiena minix kapaċi nikkontrolla, jiena bniedma li niżvoga fl-ikel. U diħan laqqaħa ma' żewġ affarijiet. Karl, number one, jekk jiena faqqajt timbru lilu nnifsi, moħħi ħajara x'jagħmel biex itini raġun. Ġifieri, jekk jiena ngħid pereżempju jiena persuna li ma nafx nikkontrolla jiena niżvoga fl-ikel, moħħi ħajtini raġun b'tali mod illi kull meta għandi n-nervi ħajkompli jibatni niżvoga fl-ikel. Minna xirrit ngħid l-ewwel qabel kollox. Jiena kont niżvoga fl-ikel. Jiena llum niżvoga f'bela te. Jiena llum niżvoga fl-exercise. L-exercise isu doża. Illi kif it-tabib lill-ommi jew l-itzija ta' il-mediċini u trid toħodhom ta' kuljum, jiena għandi żvok, għandi mediċina, għandi terapija, għandi serħan il-moħħ, għandi charge tal-mobile li qisna qabbattu ma' charger matul il-lejl biex jieħu l-ħajja. Dik il-batterija tieħu l-ħajja. Għandi din ir-rutina illi jiena qed tajni biex ta' kuljum naffronta dak kollu li jiġi qudiemi. U dak jgħidulu l-exercise. Imma f'mumenti li naf li ħajġruli li jiena għandi bżonn żvok, kont niżvoga fl-ikel qabel. Issa qiegħda niżvoga f'belate. U għalfejn qed insemmi l-belate biex dak li jkun jieħu idea ta' fiex jista' jiżvoga meta għandu pereżempju problema fuq rasu u tentat illi jaħrab minna billi jmur jiftaħ dik il-friġ u dik il-freezer u jagħmel party. Għax wara jħossu guilty u wara ħajjejt kemm qed inħossni bloated u minn fuq u mbaċċaġġ. Għalfejn belate? Għax il-belate mela tkun fietla jew inkella xi ftit taħraq mela inti ma tistax toħodha f'salt. Number one. Kwalunkwe ħaġa li aħna meta nibilgħu, aħna ħanikkalmaw. Tnejn. U it-tesabu xi ftit jew jaqta' xejn l-aptit ukoll. Mela inti għandek tliet fatturi, Karl, illi ħajjejnuk biex lok ma tiżvoga fl-ikel, żvogajt f'xi ħaġa illi qed tgħinek biex vera tkun aktar tranquill, għax it-te by the way ukoll jitranquillak, okay? Milli inti qed tiekol xi ħaġa dak li jgħidulu binge eating ta' malajr fl-istess kien qbad xi ħaġa oħra biex tibqa' tiekol. By the way, qabel ma ninsa Karl, jekk naraw illi aħna jew xi ħadd li jiġi minna qabad dan il-vizzju. Tajjeb, dan li jgħidulu binge eating illi niekol f'abbundanza f'qasir ħin darba wara l-oħra, jista' jkun illi anke wasal iż-żmien nitkellmu dak li jgħidulu food disorder specialist. Illi biex nifhmu aħna għalfejn psikoloġikament qed nagħmlu għax dik jista' jkun li tkun ukoll kundizzjoni li bil-mod saret anke medika ta' min li nieħdu parir mediku wkoll. Okay, il-fatt illi min jgħidlek li xkora vojta ma tiqafx. Ejja nieħdu tipikament ta' rutina normali ta' ħafna nies li fil-għodu rridu nqumu u nieħdu kafe, te u min joħodlok xi gallettini, jew inkella xi toast bil-perżut u l-ġobhom pereżempju,
Okay. Mbagħad sal-10 u allura sa fjakkajna għax għandna vizzju wkoll li nħdu dak il-snack xi ħaġa fl-10. Fl-offsinar ma d-doq tal-offsinar, issa wasal ħin għall-ikel. Isna f'moħħna kważi jekk inti saru l-offsinar sin kwart, ha? U għandek għabti ġilat, u kol ma toħdux tajt li għal-ewel nikol. Voldi li jrid ngħidlek li il-mentalità tagħna saret ċoja illi mela fil-ħodu għandna rridu nieħdu it-te bit-toast jew l-gallettini qegħdin ngħidu fl-10 nerġgħu nieħdu xi ħaġa oħra. Fl-offsinar rridu nieklu. Fl-4 wasal il-ħin tat-te u l-gallettini u xi biċċa cake, eċċetera, eċċetera. Fis-6 nieħdu xi ħaġa oħra, mbagħad nerġgħu niklu fit-8, probabbli, u qabel niklu fis-sodda nerġgħu nieħdu xi ħaġa oħra. Din hija rutina normali ta' ċittadini oħrajn. Inti għat li l-Amerika tmur spiss anke għal seminars u studji oħrajn fuq dan il-qasam. L-Amerikani bħalna. Ħanajdlek, kull individwu għandu stil għalih. Hemm min jgħidlek jiena l-ewwel ħaġa fil-ħodu, sigarett u number 2. Hemm min jgħidlek kif jieħdu sigarett fil-ħodu, jien joqtolni kieku, jien nieħu madwar 40 sigarett matul il-ġurnata ma semmilix fil-ħodu ta' u min jgħidlek jiena kull marrit sigarett fil-ħodu. Bat ma' sigaretti għax huwa vizzju, huwa xi ħaġa illi huwa kważi wajerjat ġo moħħna illi il-kimika tiegħu tagħmlek addicted, tagħmlek li teġa' tmur għalih. Sama inti tajt isma' jiena xbajt mhux nixtieq naqtaħħom jew ħanipprova naqtaħħom għax da kollox jibda mill-lingwaġġ li inti tuża miegħek innifsek. Mela mhux nixtieq u mhux nipprova, kwalunkwe bidla. Tajx nixtieq u nipprova għajt jiena għandi bżonn nibdilha. Anke jekk mhux verament bżonn. Anke jekk inti pereżempju tajt isma' jiena nixtieq nitgħallem il-Ġermaniż, il-koll nafu li jessaċ minn ajru ħanejxu. Imma jekk inti verament beħsibek li tagħmlu, titajt jiena għalija bżonn li nitgħallem il-Ġermaniż. Inkella jew inti ħatamlu qatt, jew inkella f'nofs il-proċess ħatiqaf. Karl, ħarġa murlek lura s-suġġett li saqsejtni inti. Ir-rutina. Min jemmen li hu hekk magħmul li bil-fors irid jiekol kull satej, 3, 4, 5. Le. Inti skont kif drajt inti. Badnija fuq il-kelb qabel ma bdejna, Karl. Jekk il-kelb id-derri inti li għamil pipi u koko ma kullum kien, hekk ħajbqa' jagħmel. Imma għax inti tren jgħidu li tolli leħnek pereżempju ta' taqbdu li jagħmel pipi fil-kantuniera, dak x'għamel hemm. U tagħmilu darbtej. Sakemm jibda jassoċja il-PPM ikwis kastik. Jekk jiena pereżempju nderri illi jagħmel toilet fej suppost, u naqbdu flatt, u ngħidlu, prosit, tara kemmu good boy, u tara jiferfer dembu. Mhux jifmek bl-Ingliż jew bil-Mat jinduna illi inti qed tgħidlu illi huwa qed jagħmel xi ħaġa tajba. Mela inti qed idderri hekk, illi meta jagħmel xi ħaġa tajba, ħajjieħu r-riżultat. Moħħna l-istess. Jekk jiena ngħid għax jiena kim dorri u qisu ma rridx li nibdilha, hekk ħanibqa'. Jew min jgħidlek isma' jekk ma noħux biċċa ħobs fl-10 pereżempju naqa' mal-art. Għax hekk imdorri. Għax hekk imdorri. Jew inkella hekk darrewna wkoll. Jista' jkun ukoll. Hekk daħlulna l-mentalità. Jista' jkun ukoll. Li fl-offsinar tittikol bil-fors. Jew li kull satej. Jiena ħaniċċellenġi għal dak li jkun. Inti jekk kalmuk hekk, dak kien żmien ieħor. Inti issa persuna li tlaqgħet tara dan l-slot, persuna li għandek l-età, għandek tal-inqas 18 u kapaċi minn issa l-qudiem tiddeċiedi għalik innifsek x'tagħmel, mhux toqgħod waħħal fil-mami fid-dadi jew fir-raġel jew fil-mara. Iddeċiedi inti għalik. U tajt jiena x'bagħna nisimgħu li l-ħobs mhux ideali. Jekk verament nixtieq li nikol fl-10, il ma fiha xejn ħażin. Nista' nieħu frott, jew nista' nieħu ħobża. Nista' nieħu donut, jew nista' nieħu ftit lews. Dejjem tista' tiekol. X'tiekol ħajjagħmel differenza tremenda. Okej, xaħta kemm batlu għalli imma kardi mhux tentazzjoni f'kull kantuniera qegħdin jiftħu ħwienet tal-pizza, tal-pastizzi, ħwienet oħrajn illi ħajruk u llum kif għadt anke l-kjolin fil-bidu, illum hawn ċertu ħwienet u anke aħna fid-djar tagħna sirna nafu nsajru. Għaliex hawn mhix tixtri wkoll. Il-problema hi illi għanna rata għolja ta' persuni pis żejjed. Maħna nipuntaw subajna lejħat, maħnix ngħidulkom li jekk inti qawwi jew qawwi għandek xi dużunur jew inti żvantaġġat.
għalkemm kultant vera tista' tkun żvantaġġjat ukoll. Imma fl-istess kien qegħdin ngħidulek ħossib b'saħħtek. U il-pis ideali għandna nżommuh u nagħmlu ħilitna kollha. Riklam ċkejken nibda neħdu telefonati minn għandkom it-telespettaturi. Ibqgħu magħna, issa tej preċiżi. Jekk qed tfittex li dan is-sajf ikollok dajsa biex tqatta' daqsxejn ħin liberu u ta' kwalità mal-familja u mal-ħbieb għandek tażel PTR Marines li jinsabu r-Rabat. Ma ġembi għandi lil Xon, merħba Xon għal darb'oħra. Jekk wieħed ikun jixtieq xi dajsa partikolari u forsi ma tkunx bix-showroom, intom tkunu tistgħu iġġibuha minn barra minn Malta. Iva Karl, ovvjament aħna naħdmu b'sistema ta' in-stock tajjeb biex dak li jkun bniedem ġie u metu żmien tas-sena radik id-dajsa li jixtieq u bekk ikun jista' jakkwista. Jekk le, jekk ma jkollniex jew ikun irid xi ħaġa partikolari ħanejtek, ovvjament tiġi ordnata mill-waħda mill-fabbriki li għandna diversi fabbriki ta' ditti ta' dajes tajjeb, tiġi ordnata u fi żmien mhux iżjed minn xahrejn id-dajsa tasal għand il-klijent lesta għal ġol baħar. U ovvjament tejnuh biex anka ikun jista' ivara din id-dajsa. Ovvjament Karl, l-ewwel darba bil-fors ninżlu mal-klijent tajjeb biex ovvjament nagħmlu testijiet meħtieġa li jkun hemm bżonn fid-dajsa tajjeb, infehmu l-klijent kif taħdem, intuh ħanejtek il-handout tagħna tajjeb. Ovvjament ġieli morna kemm il-drabi, ġifieri mhux bil-fors darba, nistgħu mmur darbtej tlieta skont il-klijent ovvjament kif isib ruħu mad-dajsa. Aħna nibqgħu nassistuh sakemm dak il-klijent ikun kuntent, ikellu fiduċja fid-dajsa ħanejtek, iħossu konfidenti. Konfidenti mad-dajsa u bekk aħna nkunu kontenti wkoll li dak il-klijent ħareġ sodisfatt. Qegħdin tinnotaw illi l-assistenza hija importanti u ġvera ħbib tiegħi il-customer care għand PTR Marine huwa fenomenali. Għal daqstant dan is-sajf jekk tixtieq opra tal-baħar għal mal-ħbieb għal mal-familja tiegħek biex tqatta' ħin ta' kwalità għandek tażel PTR Marines li jinsabu r-Rabat miftuħin il-ġurnata kollha. Jakom li qegħdin miegħi, fakkarkom li repetizzjoni għal matul dan ix-xahar. Sa minn dan ix-xahar tkun fl-10 u mbagħad mill-Lulju, Awwissu u Settembru tkun fid-9 ta' fil-għaxija. Il-ħin huwa satejn u ftit minuti, 27-500, 27-600. L-ewwel telefonata għal Mattejus. Hello. Good afternoon. Hello. Hello, King. Oh, King tiegħi. Kiet għajdli? Qed nistennik, kien kif għadu ma daħalx illum. L-lum nħu pjaċir narak fuq dik il-Petruna, hej. Tajjeb updateek hija. Fejn hu Mr. Len, Mr. Bernard. Mr. Bernard, nistellmulu minn hawnhekk. Dak il-parit. Ma neħdux jien il-mertu, il-mertu jieħdu Mr. Bernard. Imma inti komplejt it-tsikni. Għatti meta ħatu dak il-parit. Falek daqxej ħotap jena. U allura profettejna ruħna minħabba li kellna il-ġimgħa kienet festa u stajna nirranġaw l-istudio sta. Maħjarek, vera, Komdu, kom nispamu norqoċ. Kadarek, tfawlurek, tar, inti fi kraġa, l għalla jbira. Inti orrajt kif inti? L-lum, ħankun daqxej ta' xetan ta' Matejus. Matejus, il-bniedem, l-affarijiet tijaw, l-organi, l-qalb, l-għajnej, għal-kemm huma edin biex jiffunzjonaw snin. Bej wieħed u ieħor isu għal 100 sena. Nafu li kienaw plejers jiklu eżatti, xitu għom il-trailers, xitu għom kollox eżatt, waqgħu mietu. Nafu li ġili għala l-ommart, palma kien Fortunato tal-Juventus, ta' 23 years. Kellu l-leukemia. Ekku. Ġifieri xi kultant il-bniedem vera jrid jagħmel ċertu sagrifiċċji. Imma mbagħad billi jieħu darba daqsxejn ġielat u jieħu daqsxejn tazzar qiegħa. Naqra minn dak. Naqra ma mhux tissoġa. Tajjeb il-bniedem li jieħu ftit minn kollox. Imma ftit. Mhux li jitħanżer. U plus li tagħmel training bħal intik biċċa xogħol oħra nerġa'. Pal-aħħar darba? Għajimnix. All right, mela. Komdu fuq il-putruna.
Grazzi. Ciao, ciao, għalikom, ciao, Karl. Ħaniħdu telefonata oħra. Pero ħanikommentaw dwar dak li qal is-senjura, x'naħseb iwa ħafna drabi mmorru minn estrema l-ieħor li l-ebda nutritionist jew dietitianist jgħidu lek dal-parire, voldi kultant aħna stess niddeċidu ngħidu tuffiħa biss illum possibbli. Telefonata oħra. Hello. Hello. Insellimlek. Nsellimlek. Proset tal-programmi, Sur Karl. Grazzi. Ħanajdlek, nixtieq ngħidlek. Jiena għalija l-istazzjon tiegħek l-iktar importanti u interessanti huwa di li tmexxi int. Left Living Show. Proset tas-sew. Però nixtieq nilmenta. L-on demand ilhom xhur ma jpoġġu programm minnhom. L-on demand xhur sħaħ. Għaliex qed jiġri hekk? Meta dawn huma l-iktar importanti u interessanti. Minnu kollha għalija jien huma l-iktar importanti u interessanti. Xhur sħaħ on demand. Nirringrazzjak u nispera li tirranġaw is-sitwazzjoni. Grazzi. Grazzi. L-ewwel nett minn hawnhekk nixtieq inselli għal webmaster tagħna għal Redmin Kakija illi dana min jeddu jieħu ħsieb din is-sit elettroniku tagħna senza interessi nista' ngħid voldiri verament min jeddu għax jħobb dan ix-xogħol. Kif jgħid il-Malti l-iskarpan jispiċċa bla żarbun u jiena nieħu inizjattiva u ngħidlu biex itella l-programmi ta' sħabi. L-ewwel qabel il-programm tiegħi. Ħankun onest magħkom għaliex għax hekk jien magħmul. Jiena m'iniex persuna li naħseb fija biss, jew egoist, jew l-ewwel jien it-tieni u t-tielet. Però ħanieħu dan il-suġġeriment tiegħek u ħaniġbek l-attenzjoni li jisma' hemm bżonn li wkoll nagħtu priorità ta' dan il-programm. Tajjeb li ngħidu li bħala programm huwa twil fi 4 sigħat u nofs u allura it takes time biex wieħed jiddownload jirrenderjah, eċetera, u jtella fuq is-sit elettroniku. Però ħanaddi dan il-kumment ta' affiċċerti li b'xi mod jew ieħor ħajsegwi din it-trasmissjoni u m'hemmx dubju żgur li ħajjuħu din l-inizjattiva. Nirringrazzjak, grazzi. Li għal is-sinjur ta' qabel, għax interessanti, isma' imma allura dik in-naqra ġilla, dik in-naqra jiena ħanoqgħod. U ħanejtlu oħra għax semma punt vera tajjeb biex inkompli anke ma' Prof Sborċ li kien hawnhekk. Hija l-kwistjoni tal-ġenetika. Kif qal tajjeb hu, hemm anke atleti bħal footballers li jkunu qed jilagħbu pereżempju Karl u jaqgħu b'zoppithom u jħalluna dak il-ħin stess. Għax ikollhom pereżempju xi heart failure il imbagħad li jsibu li xi ħadd jiġi minnhom il-viċin għadda mill-istess ħaġa. Allura iva hemm il-kwistjoni tal-ġenetika bħal mija wkoll ġenetika illi pereżempju persuna illi għandha ċertu kobor tajjeb, jekk omma u missiera huma ta' ċertu kobor ukoll, iċ-ċans huwa u hekk sar illi l-persuna titwieled ta' ċertu kobor ukoll. Jiġifieri għalhekk anke bħala ġenituri qabel anke idealment Karl ma naħsbu għat-tfal, kemm hu tajjeb li naraw illi aħna qegħdin f'kundizzjoni medika tajba. Għax dak li ħanaddu l-tfal tagħna huwa affettwat ħafna anke mill-ġenituri tagħhom x'kienu jagħmlu ma jagħmlux. Imma mhux biss. Hija ġifieri xi ħaġa li hija komplessa. Però l-importanti din hija xi ħaġa li jsemmu anke l-politiċi Karl. Li inti tkun responsabbli tiegħek innifsek. Dik li jgħidu d-DNA tiegħek mhix inti magħmul il-ġenetika tiegħek, dak m'għandekx sej, dika inti ġejt biha. Issa għandi għażla. Jien noqgħod nilagħba tal-martri għax pereżempju jiena ħanġibha fuq jiena m'iniex twil. Fil-ħajja ma nistax inkampa jiena m'iniex twil. Nista' ġibha skuża. Nista' ngħid hekk sewwa dak laqas biss jaħsel xaru u Alla jbirek għandu xaru jiena irrid noqgħod nieħsibha ħafna biex ma jaqalix kollox. Se noqgħod nibki xorti jew taqali xahri jew nagħmel li għandi bżonn biex xahri kemm jista' jkun ma taqax. L-istess ħaġa anke fl-ikel. Nista' nibki xortija għax il-ġaqra rqaq minni u ngħid ma issa hekk ġejt u ħanoqgħod inkaxkar it-zokkol li nara d-deżerti nikolhom. Jew nista' ngħid isma' kif anke semma s-Sinjur. Jiena jekk ħanoħroġ isib fil-għaxija. Il-ħadd wara nofsinhar. It-tnejn filgħodu. L-erba' fil-għaxija. Mhux f'kollha kemm huma jiena ħanikol li jiftilli. Għax fil-maġġoranza tagħhom dawk. Xorta ħanikol dak li naħseb li huwa l-aħjar għad-dera biex inħossni sew għal saħħti. Però ma jkun ġara xejn ħażin billi pereżempju sibt fil-għaxija ħrixt u ħadd żewġ ta' tsimbit wara l-ikel.
Jew il-ħatjena kien hemm deżerta, per eżempju, u wara l-laħam ħad deżerta. Għaliex? Għax dak li nagħmlu fil-minoranza żgħira, bl-ebda mod, muwaħa itellef, għan użar kelma għax bil-Malti, kox nafx kelma naqbat nuża, itellef dak il-ġit kollu illi namlu fil-maġġoranza l-kbira tal-ġimgħa. Anzi Karl, biex anka Jista' jaħsad daqsxejn anke wkoll is-sistema tagħna u jagħmel taġġid ma nafx hekk nix korrett. Imma nafx hekk smajt min jgħid illi jisma' kultant aqbad ċikkulata ċkejkna u kula aħżdu aħsat il-metabolizmu ma nafx hekk hux korrett jew Jien ħanati parir, Karl, għax hemm ħafna vantaġġi ta' għalfejn wieħed meta jkun pereżempju ma' sħabu jew ma' tal-familja, jaqbad dik l-ikla u jkun aktar soċjevoli fiha. Waħda minnhom hija dik qed issemmi inti. Illi sabu li hemm vantaġġi li ġismek ma dderriġ dejjem l-istess rutina, iżda li tibdillu r-rutina. Okay? Imma aktar li tajba għal hawnhekk. taħżdu. Mhux hekk li tieħu break. Imma ġa kieku aħna Karl, mit-tnejn sal-ħaġġu dal-istudju. Imma le, il-bieraħ morna l-baħar, biddilna rutina, allura llum tħallna anke aktar b'enerġija pożittiva hawnhekk. Differenti, Tibdel l-arja, tibdel l-ambjent. L-istess inti. Mela inti għal xejn toqgħod tiżen mit-tnejn filgħodu sal-ħadd fil-għaxija, bit-tama di ħażżomm mal-ħajta kollha, għax tant ħataqbiżlek. Normalment, Taqbislek vera. għal-maġġoranza kbira taqbżilhom illi mhijiex sostenibbli. Aħna rridu dejjem insibu sistema li tajt isma' jiena bdejta u din immaġinani li nibqa' nżomma għat-tul ta' żmien. Għax jekk le, xi darba jew oħra ħajkolli nara x'nagħmel u nerġa' nibda mill-bidu. Kemm hu aħjar li nsib sistema bħal pereżempju li jkolli apposta pjanat ikla partikolari jew tnejn fil-ġimgħa illi fiha niddevja. Ma nikolx bleżat bħas-soltu, nikol xi ħaġa ekstra jew nikol xi ħaġa minn flok li bdor ribiħ. Ħansaqsi mistoqsija lilek jekk ma Mela jimportax le. għax jiena nħu pjaċir li nsaqsi daw it-tip ta' domandi anke lill-persuni bħalek. Qegħdin f'mumenti fejn ikun hawn parties, tiġijiet, eċetera, eċetera. Inti tkun mistieden ukoll. Mela. Tikol. Mela. U nitgħallem anka illi nażel. Mela hemm ħafna affarijiet li ħajoġbuni u ngħid naħseb dik tajba, naħseb dik tajba. L-aktar li nażel huma l-favoriti. Ngħid isma' pereżempju dal-item. Iħajjarni ma mhux li ngħid xi ġmiel. Imma tieħu xorta. Imma nieħu. Mhux tikol qabel ma tmur. Ukoll ġieli, skont. Mela pereżempju, Għax din ġili kont nagħmilha pereżempju jien ngħid ara ħanikol. Għax inti meta normalment tikol, suppost ma jaqbdekx ġuħu. Ekku. Jew ma nħajrekx. ekku. Ħanajlek Karl. Il-problema kienet tkun li nikol mid-dar. Immur hemm u nikol xorta. Naqblu, Karl, tiċ huwa twil. Tiċ mhux bħalma qed tisma' jiena ħammur niltaqa' ma' sieħbi u biex ma naqax tentazzjoni li nilordna burger, ħanikol mid-dar ħalli miegħu nieħu xi ħaġa żgħira, kemm inkompli miegħu, tiċ huwa jien naf 6 sigħat. Allura inti 6 sigħat mhux ħatifjakka xi naqra. Allura jiena personali x'insib l-aktar li jaħdem miegħi. Żewġ sistemi. Ġieli nagħmel dak li jgħidulu. Toqgħod konxju toqgħod attent. Ħanajdlek għalfejn. Ma b'mod awtomatiku jew le. Għax drajt. Għax drajt. Fil-ma sens, Karl. Mela, hemm żewġ sistemi li nħobb nuża. Hemm waħda minnhom li ġieli semmejt hawnhekk illi apposta nagħmel perjodu twil tal-ġurnata illi fih ma nikol xejn. Imma nieħu ilma, kafè, tejiet, eċċetera. Bla ma nżidilhom ħalib u zokkor. Għax studji sabu illi meta mbagħad jiena ħanibda niekol, għax kont sajjem dak li jgħidulu bl-Ingliż fasted għal bejt 12-16 siegħa. Issa l-meqed jisma' ngħid il-Anġli. Kieku naqgħu immut bejt 12-16 siegħa ma nikolx. 8 minnhom inkun rieqed. Mela qed ngħidu pereżempju 4 sigħat qabel ma tidħol torqod ma tkun kil xejn. 4 sigħat wara li tqum ma tkun kil xejn laqqas. Dak ġew 8 suppost kemm irqatt. 4 ta' qabel ġew 12, 4 ta' wara ġew 16 b'kollox. Illi jekk jien għamilt hekk u imbagħad malli għaddew dawk is-16 siegħa ħadd xi ħaġa ħafifa, studji sabu illi nikol x'nikol fil-għaxija ħajamel ħafna inqas dannu milli li kieku jiena ma kontx sajjem. Tippjanhom dawn l-affarijiet. Nippjanaw għax naf li ġejtiex. U inti ġejtix mhux biss tippjana kif ħatasal fil-post fejn ħadd ipparkja, eċetera, eċetera, jobsat il-bes, eċetera, imma wkoll dan li qed tajt. Għala ngħid il-ġimgħa fil-għaxija, pereżempju, jiena għada għandna t-tiċ. Mela llum pereżempju mhux se nibqa' niekol sa ma norqod, ħanħalli dawk l-4 sigħat kif tkellimna qabel ma norqod. Isek taħseb għalih. Tipprepara bħal kollox, kif jgħidu bil-Malti bidem avżat nofsu armat. Number 1. Dik hija tattika waħda.
Hemm tattika oħra li ġieli nużaw ukoll skont iċ-ċirkustanzi. Illi jiena niekol ikel sustanzjuż matul il-ġurnata, meta mmur hemmhekk, noqgħod aktar attent x'niekol. Fis-sens ngħid isma' di ma tantx toġobni, m'għandix għalfejn noqgħod immur għaliha bil-fors, għax naf illi wara pereżempju ġej il-ħelu. Jiena l-aktar li joġobni l-ħelu. Mela jekk ħanikol, illi naf il-ma tantx ħajjejni, huwa l-ħelu. Imma Jekk titla fuq il-miżin. Ejwa. Wara xi parti u tara li żdiet nofs kilo pereżempju tinkwieta. Le, għax naf illi dak li tlajt. Ħafna minnu huwa water retention, ilma, huwa reazzjoni tal-ġisem għal fatt li huwa ikel li forsi mhux daqshekk sustanzjuż, jew li ġismi mhux imdorri bih. Ma dak huwa temporanju Ma ħafna minnu. temmen li jekk inti personali tnaqqas mill-eżerċizzju tista' titqawwa? Bħala tip ta' persuna ta' figura tiegħi, għax naf li anke meta kont żgħir illi kelli żaq, jien tip ta' persuna bħal missieri illi minn kelli nibqgħu forsi nixfin minn brandi waħda ġisimna dik iż-żaq toħroġ. Iva. Kulħadd. Bla eżerċizzju. Bla eżerċizzju speċjalment. Bla eżerċizzju ma nimmaġinix, Karl, għax huwa terapija tiegħi. Mela hemm min jgħid li l-enerġija kollha minn fejn iġiba, jien l-ewwel ħaġa filgħodu nagħmel exercise qabel ma naqbad il-mobile kemm jista' jkun. ċew naqbdu l-mobile ma qabel ma nibda naħdem fuq il-mobile nagħmel exercise. Id-darju fuq ix-xogħol. Fuq ix-xogħol. Nasal għax ix-xogħol inserta Mhux hekk. post fejn allura jiena nagħmel exercise anke moħħi Kemm tagħmel ħin? klirjas, nofsija nofsija tajba. Nofsija tajba. Nofsija tajba kif suppost. Namela ta' spiss, namela isu madwar 4-5 ġili anka 6 fil-ġimgħa, għax għalija u min jgħidlek jiena ma noqgħodx mela tazza kafè. Jiena personali nista' noqgħod mingħajr exercise, però bih inħossni ħafna ħjar. Karl, rrid insemmilek ukoll tattika importanti hija illi meta tasal l-ewwel ftit affarijiet tgħidilhom le. Għax inti qisek erġajt ħadd kontroll tas-sitwazzjoni. Morna fil-party erġa'. Borna fil-party, skużani, fit-tiġ. Għax hekk inti ħatibda tgħid iva għal kollox mill-ewwel, għandek qisu barriers. Bħal daw il-barriers insibu fit-toroq bħalissa hekk daw l-orange jew il-bojot. Ida kull darba qed jaqgħu wieħed wara l-ieħor. Kull iva li qed tgħid qisek mela ġejt bittir li ma nitħanżirx. Imma l-ewwel waħda tilha iwa, it-tieni iwa, t-tielet iwa mbagħad sal-aħħar tal-lejl, Karl. Jekk it-tieġ għandu 6 sigħat u għadhom għaddew 5 sigħat, għadhom għaddew l-ewwel kwarta, baqa' li 5 sigħat u 3 kwarti. X'inhu ċ-ċans illi Titħan kollu. fl-aħħar tal-lejl ħanħossni. Ħammur reklam xkejkem minuta kollox lura dal-waqt satejn u 17 minuta ħankomplu b'din id-diskussjoni interessanti sal-ħin ta' satejn u nofs biex imbagħad ingħaqad magħna l-ispiżjar Mariza dalli u mbagħad tal-ħabta ta' tlieta jingħaqad magħna Godwin Friġieri ħanitkellmu dwar il-gadget li nsibu fil-kċina tagħna u llum Mrs. Carmen Tedesco sejra issajrilna diversi riċetti li huma riċetti bnini u interessanti u fil-fatt ħatamlilna il-patata fil-forn għal da xiex bilanċ. Ħanamlu il-brunġiel mimli fil-forn u ħanamlu insalata tal-fazola ħadra. Vodi hemmhekk qegħdin naraw it-taħlita ta' proteini u vitamini illi tħawrilna fir-riċetti tagħha Mrs. Carmen Tedesco. Issa tgħinu 20 minuta preċiżi bqgħu magħna. Illum ġejt fil-limiti ta' Siġġiewi, ta' Kandja, għand Kallus Garden Center. Ejjew miegħi ħalli taraw il-ġmiel bajnejkom. Din hija l-entratura għand Kallus Garden Center fejn hawnhekk qed taraw bajnejkom ukoll pjanti mill-isbaħ ta' barra u kif ukoll siġar. Minn hawnhekk ħanoħodkom f'żona oħra f'sezzjoni oħra fejn hemm ukoll għad kbir ta' pjanti ta' barra kif ukoll siġar. U f'atmosfera mill-isbaħ bl-isfond ta' lana tal-asafar minn ġewwa Kallus Garden Center hawnhekk qegħdin naraw sezzjoni oħra mill-isbaħ ta' pjanti ta' barra ta' kull qis ta' kull għamla u fuq kollox bi prezzijiet vantaġġjużi għal kulħadd. Meta tiġu hawnhekk għand Kallus Garden Center nerġa' ngħidilkom li ħassibu l-assistenza professjonali biex ikunu jistgħu wkoll jigwidawkom tagħmlu l-għażla it-tajba dak li għandu x'jaqsam pjanti kemm ta' barra kif ukoll dawk ta' ġewwa. Pjanti bil-fjuri, kaktus, siġar kbar,
Imsomma, f'kelma waħda dak kollu li timmaġina li jista' wieħed isib għand Garden Center. Għalhekk ħanħeġġixkom biex jekk intom tixtiequ li tixtru għażla ta' pjanti għal ġewwa u għal barra, għażla ta' ornamenti, kif ukoll siġar, għażlu dejjem Kalluż Garden Center li jinsabu ta' Kandja, eżattament is-Siġiewi. Nirringrazzjakom ħbib li qegħdin miegħi magħna sal-ħin tal-4:30 fil-kumpanija ta' xulxin. Fakkarkom il-linji tagħna huma miftuħin fuq 27 500 500 27 600 600. Tkellimt fuq ħafna affarijiet tiegħu li għandna nagħmlu hekk, li nissuġġerixxi li jsir hekk. Waħdu persuna jista' jasal. Skont l-individwu. Fil-maġġoranza ta' minn ngħiduha. Maġġoranza le. Fis-sens li. Fil-maġġoranza le. Fil-maġġoranza le. Fejn laqda hemm is-saħħa. Issa, skont inti x'tifhem b'nasal. Hemm min għalih jasal ngħidlek isma' llum qiegħda 65 irid inkun 60. Wasalt. Għalija kuntenta. Fair Square. Da m'hemmx liġi illi tgħidlek inti tkun dak is-sajż jew dak in-numru. Xejn minn dan. Għandna noqogħdu nitilgħu ninżlu jew. Le. Tagħmel ġi tal-persuna. Mhux il-każ. Normalment, Karl, illi aħna nintiżnu darba fil-ġimgħa huwa biżejjed. Għaliex? Għax kif semmejt inti jekk inqgħod nintiżen wara tieġ. Dak mhux għax xxint. Imma għax l-ikel kellu reazzjoni fuq ġismi illi anke ħajder fuq il-miżin. L-ikel huwa fatt li ħaxxen. L-ikel huwa għax kollox fih il-kaloriji, Karl, apparti l-ilma kif għamlilna s-Sur Manuel. Għaliex qed ngħidu hekk. Jiġifieri kwalunkwe ħaġa dak huwa immaġinak, Karl, petrol. Tal-karozza. Issa, il-karozza meta tija iżejjed petrol, il-petrol ifur. Aħna mhux infuru, għax min jgħidlek iżejjed għax ma nagħmluhx pipi. Kieku tajjeb. Aħna li nagħmlu huwa li dak jiġi storjat merfuħ. Mhux fejn joqgħod dan, mhux qed jiġi użat erfa' u ħieb bħala xaħam. Mela kwalunkwe inti ikel illi huwa aktar milli għandek bżonn għal dik il-ġurnata, ħajġi merfuħ bħala xaħam. Ħaġġorru miegħek. Imma wara tieġ, inti mhux kollu kemmu dak il-pis li telgħid mela ma telgħidx xi kilos flejl normalment. Però inti hemm reazzjoni differenti hemm dal-ilma li semmejna u hemm anke x-xaħam. Karl, aktar preċiż mill-miżin huwa il-measuring tape. Dak li aħna ngħidulu l-inch tape. Għax l-inch tape, jekk taqbad inti dejjem l-istess klet ponot, dejjem l-istess klet areas, jan nissuġġerixxi fil-fatt madwar l-erja taż-żokra. Nissuġġerixxi wkoll iktar parti wiesa tal-patata. U bil-koxxa tal-lemin minn fuq kemm jista' jkun, dak huma tliet areas li normalment fil-maġġoranza tan-nies, speċjalment tan-nisa, illi jixtiequ jitilfu xaħam minnu. Aħna l-irġiel normalment minn flok ma nkejlu il-hips, għax ma tantx tagħmel differenza għal patata, nitkejlu anke miċ-ċest biex naraw naqra kemm hemm xaħam forsi li anke naqas madwar iċ-ċest. Okej, xi ħadd qed jgħidilna Sinjura Kawki, grazzi tal-messaġġ tiegħek, proset tal-programm qed tgħidilna please saqsi fuq change of life, probablement fuq menopause, tiżdied bis-sekondi qed tgħidilna u minnu skont ukoll mhux kulħadd. Xaħat iħol għalli sewa għallek dak ir-raġel irridu aktar on demand mill-programm tiegħek. Nirringrazzjakom. Sinjura Zammit għaltilna biex nagħmel mistoqsija l-Ingliż qed tiktbilna hawnhekk, mistoqsija lil dan il-ġentili li għandek dejk li qed jitkellem jekk ma jemminx fuq dieta maġla, jekk mhijiex l-aħjar ħaġa għal saħħitna. Dieta maġla fuq l-internet hemm ħafna u min jagħtihom ukoll daw id-dieti maġlin illi jgħidlek isma' fi żmien 7 ijiem ħadonqos 5 kilos pereżempju. Hemm bil-provi vera naqas, imma kemm ħajsomhom dawk ma nafx. Dika waħda. U jien ngħid oħra, ġifieri anke titkellem ma' tobba ta' daw il-famużi cleanse diets li inti tagħmel jien naf xi ġimagħtej pereżempju ma tikol kważi xejn jew tixrob xi ilma bil-kulur biss. Fimni, mhux qed tagħmel wisq ġid, diment li medikament m'hemmx bżonn illi tagħmilha. Għax kif qed tgħid inti Karl, ħadd tagħmel dak iż-żmien ta' sofferenza. Għax ħafna min jisidu jgħidha soffrejt jien. Ma kien kważi xejn u qatt nixrob dal-ilma bil-kulur biss. U iċ-ċans huwa li mbagħad ħattellaw kollu. Issa mbagħad hemm differenza bejn dak li jgħidulu starvation. Kif qed ngħidu aħna ma tikol kważi xejn u tixrob mill-lanqas. U hemm dak li jgħidulu fasting.
Mela il-fasting li semmejt jiena huwa li inti tippjana il-ġurnata biex ċertu ammont ta' sigħat konsekuttivi, mela bejn 12 u 16 sija konsekuttivi, kif semmejt 8 minnhom tkun rieqda jew rieqed, inti f'dak il-ħin ma tikolx bejn dawk 12 u 16 sija. U ma tixrobx laqqas ilma u likwidi li fihom il-kaloriji. Jiġifieri pereżempju ma tieħux te bit-sokkor jew kafe bil-ħalib, imma tieħu kafe iswed, te iswed u ilma, still jew sparkling. Illi sabu li meta aħna nagħmlu dal perjodu bejn 12 sija u 16 sija sajmin, fih ħafna anke benefiċċji tal-famuż detox li jsemmu tant nies li inti titnaddaf għax id-digestive system, is-sistema tiegħek li tipproċessa l-ikel tajta break. Però wara dawk 12-16 sija ħadd jiekol li għandek bżonn. Mhux ħadd tibqa' tagħmel 24 sija ma tikol xejn, għax dak jitqies starvation. U starvation huwa approvat li ħafna nies taqbżilhom, number one mhuwiex anke tajjeb għal moħħok u laqas għal ġismek. Ikun hemm sintomi anke f'nies li pereżempju bdew jitilfu anke x-xahar, jibdew anke dwiefer pereżempju jkunu iktar debboli, ikollhom ftit jorqdu l-ħin kollu ma' dik ħajja. U min jgħid li ma nissapportiha għal ġimagħtej, fine, però wara x'ħat tagħmel għandek pjan għal kif dak il-pis ħażommu hemm isfel, jekk inti kellek pis żejjed, jew issa nerġgħu morru għall-antika u nerġgħu ntellaw kollox. Jiena nħobb nuża frażi li int stess ikkwotajt u nikkwotawha kemm il-darba jekk dak li ħadd tagħmlu m'intix lesti tagħmlu għal ħajtek kollha, allura naħseb illi mhux valla pena li toqgħod tissagrifika perjodu minn ħajtek tagħmel xi ħaġa li sfortunatament minn tista' żommha. Nisperaw li konna ta' għajnuna, linja gwida. Nerġa' ngħid maħna nippuntaw subajna lejn ħadd, maħna nikkundannaw lil ħadd. Il-ħabib tiegħi Matteus jipprova jagħti parir, speċjalment għal dawk li jixtiequ jibdlu l-istil tal-ħajja tagħhom. Issa l-istil tal-ħajja tista' tibdilha b'diversi modi, hawn min jażel mod u hawn min jażel mod ieħor. Aħna din ngħidulkom isma' il-piż żejjed mhu ta' ġid għal ħadd. Hawn min ikun kuntent. Fair enough. Però hemm il-konsegwenzi. Jekk inti kollok piż żejjed aktar mill-suppost, jistgħu jinqalgħu ħafna komplikazzjonijiet f'saħħitna. Illum nafu biċ-ċert li l-obeżità hija waħda mill-iktar problematiċi nistgħu ngħidu li jista' jkollu l-bniedem b'dak li għandu x'jaqsam saħħa. Fuq dera ma tagħmilx differenza għalkemm tista' ssib ukoll min jiddiskrimina bejn persuna oħra minħabba li dak irqiq u dak oħxon, dik irqiqa u dik hija ħoxna. Nirringrazzjak ħabib. Grazzi bħal dejjem. Nisperaw li wasalna wkoll bil-messaġġ tiegħek. Għal persuna waħda jew tnejn. Ekku, lit-telespettaturi tagħna. X'ħenu issa tejju nos preċiżi.